Semmilkom u nilqgħukom għall-programm ieħor l-Arkivi. Illum il-programm l-Arkivi qasam il-fliegu u wasal fil-gżira Awċija. Illum se jinżuru l-Arkivju ta' Għawdex ġewwa r-Rabat fejn se naraw id-dokumentazzjoni Awċija. Hawnhekk magħna lill-Dr. Joseph Bezzina li huwa l-assistent Arkivist Nazzjonali ta' Għawdex li ilu jaħdem ħafna f'dan ix-xogħol. Fil-fatt illum se jgħidilna l-istorja ta' kif beda l-arkivju ta' Għawdex. Insellimlek? Grazzi ħafna tal-ilqajt li stidina tagħna hawnhekk. Mela l-istorja ta' dana l-Arkivju Nazzjonali huwa sezzjoni tal-Arkivju Nazzjonali ta' Malta tmur lura lejn Mejju tal-1987. Meta il-gvern ta' dak iż-żmien waqqa fil-Ministeru għal-Għawdex. Anton Tabone, l-ewwel Ministru għal-Għawdex, kien bil-ħsieb mill-bidunet illi jkun hemm post f'Għawdex, depositu f'Għawdex għad-dokumenti li nħoluq f'Għawdex. U bil-mod il-mod l-idea immaturat u s-sena ta' wara fl-1988 kien batalija. U għalli bl-idea, għalli titħol għal-bicċa xogħol għax bata għalija. Jiena ovvjament kont ġa mdaħħal fl-arkivji, jiġifieri jiena kont niħossib l-arkivju tal-Kurja ta' Għawdex. Għamil speċjalizzazzjoni fl-arkivistika, jiġifieri din kienet ma kienx kombinazzjoni l-bata għalija imma mħabba dan il-fatt. U bil-mod il-mod insomma bdejna nmaturaw l-idea u naraw x'hemm bżonn u x'hemmx bżonn. Ġa minn qabel però kien hemm xi ħsieb tagħha għaliex il-Librerija Pubblika ta' Għawdex kienet ġiet prolungata u saret sala proprju li bil-ħsieb il quddiem jinġubru dawn id-dokumenti. U dan kien grazzi għax-xogħol li kien għamel is-Sur Pawlu Kassar li kien joħsib il-librerija li għamel ħiltu kollha biex inbena dan il-post. U għalhekk hawnhekk insemmih għaliex kien hu li pprovda proprju l-post għall-Arkivju Nazzjonali. Imbagħad l-ewwel ta' wissu tal-1989 bdejt naħdem hawnhekk. U l-ewwel ħaġa li għamilt huwa li mort fil-dipartimenti tal-gvern biex nara x'ista immedjatament jiġi trasferit għal dan il-post. Jiġifieri hawnhekk ilu 25 sena? Fil-fatt aħna din is-sena proprju fil-25 ta' Novembru preċiż kommemorajna l-25 sena mill-ftuħ ta' dan l-arkivju. Eventualment ġara li bejn l-ewwel ta' wissu u l-25 ta' Novembru ġbarna xi dokumenti kienu ftit dak iż-żmien il-kor sewwa l-arkivju mbena madwar id-dokumenti tal-Universitas Gawdiżi, jiġifieri tal-Gvern Reġjonali ta' Għawdex li kien jeżisti bejn l-1350 u l-1818. Università ta' Għawdex jiġifieri? Jgħidula Universitas Gawdiżi huwa forma ta' gvern reġjonali huwa isem li użat anke naħiet tisfel tal-Italja anke s'għalija biex jirreferi għal gvern reġjonali. Il-qudiem minn bad anke nispjegaw x'xogħlijiet tiegħu. U dan kien il-kor 305 reġistri, ftit ħafna li tikkunsidra li din l-entità damet teżisti 600 sena. Imma il-ftit li kien hemm kien preservat kien proprju daġejjiet hawnhekk fil-Librerija ta' Għawdex li annex mal-arkivju. U dak narġgħu trasferiti għall-arkivju. Sa dattant bdejt kifetlek id-dawriet tiegħi fil-diversi postijiet tal-gvern u bdejna nġorru. Kien possibbli li nhar il-25 ta' Novembru tal-1989 kifetlek li dana l-arkivju jinfetaħ formalment. Dan interessanti ħafna din il-ħaġa li ħanejt li għaliex jinfetaħ formalment qabel ma jinfetaħ formalment l-Arkivju Nazzjonali f'Malta. U qabel ukoll ma saret il-liġi dwar l-arkivji l-ewwel liġi dwar l-arkivju nazzjonali tal-1990 din il-liġi llum ġiet superata b'liġi oħra tal-2005. Il-ftuħ kien sar mill-Ministru għal-Għawdex ovvjament li kien il-moħħ wara dan kollu Anton Tabbone
U minn dak iż-żmien kien il-Dr. Ugo Mifsud Bonnici li wara President ta' Malta li kien il-Ministru tal-Edukazzjoni. Ċentitajiet responsabbli minn dan l-arkivju. Turin aktar dokumenti fuq dak li għedna issa? Imbagħad bil-mod il-mod ġifdanna baqa' jikber, ġifieri 25 sena, ġifieri minn numru żejħa ta' dokumenti. Illum wasalna ma nafx kemm preċiż, imma żgull biżna 16,000 dokument li nġabru minn hawn minn hemm. Issa naraw xi dokumenti b'mod iktar partikolari. Hawnhekk, x'dokumenti jinsibu dan huwa dak li semmejt innafsi qabel? Dokument tal-1560 hawnhekk tidher id-dara ċara. Din hija l-lista ta' dawk kannis li kien jaħdmu mal-gvern f'Għawdex, mal-Universitas, gvern reġjonali ta' Għawdex. Sewa nispjega li dan aktarx li twaqqa fl-1350 u dokumentat l-ewwel darba fl-1371 minn dokumenti li nsabu sqallija però mhux Għawdex. U il-kavalier kienu ħallewh. Dan kien gvern li kien responsabbli mit-mexxija ta' Għawdex. Mod awtonomu, mod separat minn Malta. U għal daqstant hawnhekk għandna lista tal-uffiċjali illi huma żewġ ġurati, il-ġurati kien jiffurmaw proprju il-gvern ta' dak iż-żmien. Imbagħad għandna t-teżorier li kien jħossieb il-flus, għandna il-kattapanni, żewġ kattapanni illi kienu nies responsabbli pjuttost mill-żamma tal-nindafa. Hawnhekk Tminja biss kienu jaħdmu? Tminja biss kienu jaħdmu għall-gvern dak iż-żmien. Tinsiex dak iż-żmien però Għawdex kienet kien ħaġa żgħira ħafna għaliex Għawdex dak iż-żmien kien għadu kif ġej mill-famuża assedju tal-1551 meta l-Awċin kollha kemm huma f'dana fil-1550 kienu ġew mħuda fil-Jasar, fin-nies kienu ftit ħafna wkoll. L-attakkapan minna kien jħoddu ħsieb anke l-kwalità tal-ikel li jittallax il-suq biex naturalment biex hemm xi ikel ħażin li jista' jġib xi epidemija. Imbagħad għandna dak li jidulhom ġudiċi injoti. Ġudiċi injoti jew idjoti, anzi, idjoti kienu għaliex kienu jieħdu ħsieb affarijiet żgħar ħafna, mhux kienu idjoti huma, imma għaliex kienu jittrattaw ħwejjeġ ġifieri huma żgħar. U fl-aħħar nett għandna l-Maestro di Piazza. Maestro di Piazza kien il-bniedem li kien responsabbli anke pereżempju mill-kavallerija ngħidu aħna mid-dejma b'temna li jidu l-di Piazza. Il-għaliex kien jiltaqgħu fil-pjazza meta kien hemm sejħa għal x'ismu għal ninżul ta' xi għadu jew hekk, minn hemmhekk jitolqu biex ikeċċu l-għadu. Dokumenti oħra hawnhekk hija din hija l-ewwel waħda li teżisti f'Malta Għawdex, din hija l-ewwel price list li teżisti f'Malta Għawdex. Din hija price list tal-ewwel ta' Settembru tal-1560. U din hija price list illi fija fil-fatt lista tal-aħmijiet li kien qed inbijaw f'Għawdex. Hija impressjonanti għax hija lista twila. U pereżempju waħda minnhom li tingħaraf mod ċar huwa karne dello aniello sewwa tal-ħaruf. U imbagħad hawnhekk għandek il-list. Dak il-prezzijiet. Dak huma l-prezz l-ogħla prezzijiet li bih seta' jinbeh dan il-laħam. Jiġifieri ma setax jinbeh iktar minn daqshekk, inqas iva daqshekk. Dan huwa kollok huma kotajiet tal-laħam diversi. Naturalment il-laħam kienet ħaġa skarsa ħafna u kienu jippruvaw naturalment jagħmlu kapital minnu allura l-gvern kien ħassu l-ħassel ħtiġa li proprju joħroġ din il-lista. Hija interessanti ħafna kif jgħidlkom din hija l-ewwel lista x'ngħidulek sħiħa price list illi nafu biha f'Malta Għawdex. Imbagħad jekk wieħed qalleb dan il-ktieb temna isib ħafna affarijiet oħrajn, jiġifieri ħafna kwistjonijiet illi kienu jinqalgħu f'Għawdex minn żmien għal żmien. Miktub kollu bit-Taljan? Dan huwa miktub pjuttost dana l-ewwel tal-ewwel żminiet huwa miktub bil-Latin. Kultant mal-Latin issib taħlita ta' sqalli, aqsu Taljan ta' sqalli. Ġifieri dana biex taqraħ tajjeb li hija ħafna xogħol, irid tikellek anke f'idejk dizzjoni tkun ta' fil-Latin u irid tikellek anke f'idejk dizzjoni tal-isqalli. Fil li aħna għandna għall-Gresa tagħna wieħed tajjeb ħafna għandna l-aħjar dizzjoni tal-isqalli preżenti biex anke nkunu nsibu diffikultajiet. Jekk wieħed hawnhekk jibqa' jqalleb hawnhekk f'temm dan dokumenti, jsib ta' ħafna interess ta' interess ħafna. Pereżempju, dokumenti li għandhom x'jaqsmu mat-tiġrija ta' Santa Marija, f'Santa Marija f'Għawdex kienet issir tiġrija. U dit-tiġrija żgur li ssir mill-1500
87. Il-għaliex fost il-dokumenti li għana l-għakjem laqa tal-Università, ġifiri il-Gvernatur, flimkien mal-ġurati biex jiddeċiedu l-prezzijiet, sorry, biex jiddeċiedu il-premijiet li sejrin jagħtu l-ġerrija taż-żwiemel. U interessanti ħafna, dinja interessanti ħafna, illi ġa fl-1587 kienu jġibu iż-żwiemel minn Malta t-tiġrija, ħaġa li għadha tiġi sal-lum iktar minn 500 sena wara. Kienet tiġrija popolari ħafna. Di t-tiġrija kienet issir anke biex tħeġġeġ in-nies li kollhom iż-żwiemel, ħalli jżommu żwiemel tagħhom f'kundizzjoni tajba biex f'każ ta' bżonn kun jistgħu jużawhom għaddejma. Tantu hekk li fl-1500 nistgħu qalba dokumenti oħrajn hekk. Meta ngħidu għaddejma, spjega eżattament għal xi se tirreferi. Id-dejma kienet qisha stakkament ta' soldati lokali. Dan kienu unu part-time, jiġifieri, kienu jagħmlu xogħlijiet oħra, jaħdmu fir-rabet, affarijiet oħrajn, imma mbagħad minn żmien għal żmien kienu kien hemm ħtieġa illi jsejħulhom għal jsejħulhom biex imorru jiġġieldu. Iżda dan semmejtlek biss tliet affarijiet li jsiru dal-dokumenti. Aħna darba fix-xahar dal-Arkiv Nazzjonali jippubblika fir-rivista lokali, jippubblika dokument darba fix-xahar ta' qed jiġri għawdex 400 sena ilu. Ħan semmi l-aħħar dokument 400 sena ilu għawdex ġiet ir-relikwa famuża tas-salib illi kien hemm lill-Konkadrella ta' San Ġwan. U minn hekk għandna l-ispiża li saret biex din ir-relikwa nġabet għawdex. U bħal dan naturalment elu f'oħra ta' dokumenti ta' interess kbir għall-istorja ta' għawdex. Grazzi ħafna.